Il-Bank Ċentrali ta' Malta li bejn Jannar u Marzu li għadda it-tkabbir reali tal-ekonomija Maltija modera meta mqabbel ma' 3 xhur ta' qabel, iżda baqa' b'saħħtu u fermola mill-medja taż-żona tal-Ewro. Fir-rivista tiegħu ta' kull 3 xhur, l-ekonomisti tal-Bank Ċentrali qalu li tkabbir kien ġej l-aktar mid-domanda domestika anke meta jitqies l-effett tal-importazzjoni. L-indiċi dwar il-kundizzjonijiet tan-negozju żdied marġinalment u wera li l-attività ekonomika komplet tikber b'ritmu ogħla mill-medja storika. Is-suq tax-xogħol ukoll baqa' b'saħħtu. Ir-rat tal-attività u tal-impjieg żdiedu waqt li tkabbir fl-impjiegi baqa' ogħla minn dak fiż-żona tal-Ewro. Minkejja żieda żgħira fir-rata tal-qatt, din baqgħet ferm aktar baxxa mill-medja Ewropea. Il-postijiet tax-xogħol vakanti żdiedu fuq sena qabel u baqgħu f'livell storikament għolin. L-inflazzjoni annwali naqset minn 2.5% f'Diċembru għal 2.3% f'Marzu. Madankollu l-inflazzjoni li teskludi l-enerġija u l-ikel telet bi ftit għal 2.4% u kienet ogħla minn dik fiż-żona tal-Ewro. Il-Bank Ċentrali qal ukoll li fl-ewwel kwart tas-sena il-Gvern irreġistra deficit akbar mill-istess perjodu tal-2025. Fuq perjodu tas-sena, il-proporzjon tad-deficit meta mqabbel mal-prodott domestiku gross żdied, waqt li l-proporzjon tad-dejn naqas u baqa' ferm taħt il-medja taż-żona tal-Ewro.